Il-Valletta Pageant of the Seas ta' din is-sena se jinvolvi mużiċisti minn orkestri Maltin u Taljani li se jakkumpanjaw il-wirja artistika kif ukoll il-lob tan-nar li se jimlew il-Port il-Kbir bl-ilwien. Fil-fatt il-Port il-Kbir se jkun imżejjer b'madwar 2500 fjakkola akkumpanjati minn 6 sferi tan-nar li se jalqu dan l-ispettaklu fuq il-baħar u fuq l-art. Dettalji dwar dan l-avveniment tant mistenni ingħataw minn dawk involuti f'din il-produzzjoni flimkien maċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef. Huma fakru li l-avveniment mhux biss se joffri spettaklu lil dawk kollha li se jaraw din il-wirja fil-Port il-Kbir, iżda se jfakkar ukoll episodji mill-istorja ta' pajjiżna. Il-konvoj ta' Santa Marija li daħal fl-istess port 80 sena ilu fit-tieni gwerra dinjija se jkun fiċ-ċentru ta' dan l-ispettaklu li se jġib l-isem It-Taqtija. L-awtur ta' It-Taqtija Gian Pier Magro qasam il-ħsibijiet tiegħu magħna. Dak li għamilna fit-tieni gwerra dinjija huwa ta' importanza li bħala u hemm bżonn li nfakruh issa dis-sena hija 80 sena mill-wasla tal-konvoj. U naħseb kienet xi ħaġa bixxiera li nagħmlu dal-ispettaklu imdawwar ma' din l-istorja. Id-direttriċi artistika li Annabela stqarret kif huwa ta' importanza li wieħed mhux biss ifakkar l-istorja tiegħu imma jagħmilha b'tali mod li japprezza aktar. Importanti li nerġgħu nibqgħu nfakruhom dawn l-affarijiet, però mhux infakruhom b'mod depressanti, infakruhom b'mod illi huwa interessanti, illi huwa teatrali. Nerġgħu ngħaddu minn dik l-esperjenza, però b'mod artistiku, b'mod illi viżwalment, pereżempju x'intara dawk il-projections fuq il-Forti ta' Sant'Angelo ħadd issaħħar. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef fakkar kif din l-attività hija frott li ħallit waraha il-Valletta 2018. Din hija attività li bdiet fl-2016 li dejja l-ħsieb tagħna kien li mill-Port il-Kbir dejjem rajna teatru. U allura din l-isfida loġistika kbira li se nkunu qed irrodduha lura lill-pubbliku Malti s-sibt li ġej hija xi ħaġa li għandna tagħmilna kburin bħala Maltin f'dan il-port uniku li ma nużawx biss b'mod industrijali, imma nużawh ukoll b'mod artistiku ħafna u dan huwa l-qofol tal-Valletta Pageant of the Seas. L-ispettaklu li jsir kull sentejn se jibda fit-8 ta' filgħaxija tas-sibt li ġej u mistenni jsaħħar il-Port il-Kbir għal madwar 2 sa'tejn u nofs. Saru wkoll arranġamenti ma' trasport pubbliku sabiex it-trasport jibqa' għaddej sa wara li jintemm l-ispettaklu.